Fil-katekesi tagħna llum eżistijaj nixtieq li nirrifletti ftit magħkom dwar suġġett partikolari hekk li huwa l-kwalitajiet tal-għajnuna tagħna, kull għajnuna li aħna nistgħu nagħtu bħala insara li daw kollha li huma fil-bżonn, li daw kollha li huma foqra. Din hija realtà li aħna bħala insara ma nistgħux naħarbu minnha. Huwa obbligu uman, huwa obbligu nisrani, obbligu ta' dixxiplu ta' Ġesu illi dak li huwa fqir ikun parti essenzjali mill-ħajja tiegħu. Nafu li Ġesu fil-Vanġelu eżistijaj f'San Luqa meta jidħol fis-sinagoga jkwota l-ktib tal-Profeta Eżajija biex jitkellem il-missjoni tiegħu, jgħid l-Ispirtu konsagrani u bagħatni nwassal b'xara tajba lill-fqajrin. Ġesu jiġi u jwassal dil-imħabba kollha ħnina tal-missier l-ewwel u qabel kollox il-foqra. U aħna eżistijaj kemm bħala persuni, kemm bħala Knisja l-għajnuna tagħna lejn il-fqir, lejn minnu batut, lejn minn għaddej minn żmien ibes tkun għajnuna kostanti. U xtaqt naqsam magħkom hekk 10 aspetti llum ta' kif għandha tkun din l-għajnuna tagħna lejn il-foqra. L-ewwel aspett jispirana mill-ewwel ittra ta' San Pawl il-Korintin, kapitlu 13, vers 3. Li jgħid hekk: U kieku kelli nqassam ġiedi kollu fil-karità u nagħti ġismi għall-ħruq bla ma jkolli mħabba, xejn ma jkun jiswi li ta' ġid. Mela l-ewwel mod eżistijaj kif aħna nagħinu l-foqra huwa billi inħobbuhom, bl-imħabba. Il-karità tagħna, l-għajnuna tagħna trid tkun ħirġa mill-imħabba. Mhux bil-fors, imma mill-qalb. L-imħabba tfisser eżistijaj fil-ħsieb tal-kelma tagħlla li inti tagħti ħajtek għall-persuna. Mhux li inti iddaħħal idek fil-but u tagħti xi ħaġa żejda illi inti għandek, imma li inti tagħti l-ħajja tiegħek. Allura l-karità biex tkun verament qotja ta' mħabba ma tkun ta' darba fil, imma tkun mixja kostanti, mixja regolari. Il-karità tissir parti mill-istil tal-ħajja tagħna. Sfortunatament xi drabi aħna bħala nsara il-karità tiġi okkażjoni, ġi milied, ġi strina, ġi ġabra tal-parozzja, ġiet il-festa, imma mhijiex stil ta' ħajja li jiena bniedem karitatevoli. L-imħabba vera hija commitment. Aħna lejn il-foqra mhux ġast għajnuna għandna eżistijaj. Aħna għandna commitment lejn minnu fqir, lejn minnu batut. Urdu nistaqsu aħna bħala persuni, bħala nsara, bħala għaqda, bħala grupp, bħala moviment, bħala parroċċa, bħala komunità, bħala dioċesi. Aħna mal-foqra għandna dal-commitment, a life commitment, stil ta' ħajja fejn aħna verament inħobbu għax l-imħabba. Pawliet jekk nista' nqassam ġidu kollu ma mingħajr ma jkolli din l-imħabba, dil-lotja tiegħi nnifsi lilhom li toħroġ allura fis-stil ta' ħajja. Imħabba li ċertament tkun missjuqa mill-imħabba tal-għalejna. Kif jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, aħna nħobbu għaliex hu ħabna l-ewwel. Kif jgħidilna San Ġagbu, kif tista' tgħid li tħobb il-Alla li ma tarax jekk ma tħobbx il-ħuk li tara. Ejjew eżisti naraw li fl-atti ta' karità tagħna fl-għajnuna li aħna nagħtu inpoġġu qalbna, inpoġġu l-imħabba vera. Allura li nagħti mingħajr ma nistenna li nirċievi, li nagħti akkosta sagrifiċċju kif dejjem kienet tgħidilna Madre Teresa. Hekk l-imħabba tagħna li tkun ġenwina, mhux għall-egoiżmu tiegħi, mhux biex inħossni qed nagħmel ħaġa tajba jien, imma biex inħobb fil-verità il-persuna l-oħra. It-tieni karatteristika tal-għajnuna tagħna lejn il-foqra hija mhux biss imħabba imma imħabba preferenzjali. Jiġifieri fl-għotja tal-imħabba tagħna irridu nażlu lil fqir u l-batut qabel realtà ta' persuni oħrajn. Fl-Antik Testament eżistijaj, il-poplu Ludi diversi drabi nsibuh illi dejjem kellu fil-ħidma tiegħu fix-xogħol tiegħu jagħti preferenza lil fqir, il-batut, l-armel, il-barrani.
Isimgħu ktib tal-Levitiku kapitlu 19 minn verus 9 sa 10 xejdilna. Meta taħżdu l-ħsad ta' artkom, tibqa' sejjer taħsad sa tarf l-għalqa u lanqas m'għandek tlaqqat li jaqa' mill-ħsad tiegħek. M'għandekx taqta' l-frott kollu tad-dwiri tiegħek u tlaqqatx li jaqa' fl-art. Ħalli ħall-fqir u għall-barrani, jiena l-mulej Alla tagħkom. Hawnhekk għandna żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa l-istruzzjoni tara jiena l-mulej Alla tagħkom, jiġifieri isma' dak li inti għandek huwa ta' Alla. Il-ġid materjali huwa ta' Alla, u għax ta' Alla huwa ta' kulħadd. Għax il-mulej dak li ħalaq huwa biex jgħaddi b'mod ġust lejn kull persuna. It-tieni ħaġa illi dil-kelma tgħidilna illi meta inti verament dak li jista' jkun dritt tiegħek, il-ħsad tal-frott tiegħek, tieħdux kollu għalik. Għamel għażla preferenzjali qed tagħżel qabel kollox li qed tħalli parti mill-ġid tiegħek għal minnu fqir, għal minnu batut, f'dal każ għal minnu barrani. Il-fqir u l-barrani jgħaddu miħdej l-għalqa u jafu li hemm parti mill-għalqa li jistgħu tranquillament jiklu minnha u mhumiex isirqu. Kemm hija sabiħa eżistijie din l-ispiritwalità fejn inti f'dak li qed tagħmel il-fqir tagħtih priorità. Le mhux kollox tagħna fil-familja, imma għandna ħaġa żgħira li din hija għall-foqra. Nista' nagħmilkom suġġeriment prattiku. Kieku fil-familji tagħna eżistijie nibdew inħallu xi forma għamla ta' karus fejn aħna inderru tfal, iż-żgħażagħ, il-kulħadd il-membri tal-familja. Fejn bħala familja aħna npoġġu xi ħaġa b'mod regolari għal karità, meta dan jimtella mbagħad inkunu nistgħu ngħadduh xi komunità partikolari, xi istitut, il-kappillan fil-parroċċa, l-kummissjoni djakonija, fl-laqgħa ta' talb fejn issir tqassim għal karità. Ikun fejn ikun. Imma l-punt li fil-dar ikonna post viżibbli li jidher illi jmiss mal-karità. Li dak li jkun anke ħadd ma jitfa' xejn, però jibqa' jkun ta' kuxjenza li niggiżna aħna din nagħtu l-foqra preferenza fuq affarijiet oħrajn fil-ħajja tagħna. Dan eżistijej hekk iridu nsibu dawn il-modi biex il-karità tagħna ssir lifestyle fil-familji tagħna u biex il-karità tagħna ikollha għażla preferenzjali, ġifieri nagħtu l-ewwel priorità il-fqir u l-batut. Marina din eżistija aħna rridu anke nagħmlu mistoqsija oħra, anke aħna bħala saċerdoti fil-pastorali tagħna. Anke laqdiet u l-movimenti eżistijej. Għandna faqar u għandna faqar, ma nix biss il-faqar materjali, għandna l-faqar spiritwali u żewġ ħsibijiet nixtieq naqsam fuq dak. Fl-laqdiet u l-movimenti aħna qegħdin nikkontentaw illi dejjem nilħqu l-istess nies, l-istess persuni li issa ilhom snin twal jisimgħu l-kelma tal-Alla, ċertament kulħadd li jibqa' jkollu bżonn. Però għandna tant nies imċaħdin minn din il-kelma. Huma faqra spiritwalment. Daw għandhom priorità fil-mixja fil-ħajja tagħna. Fil-parroċċi tagħna eżistijej. Kull ma nagħmlu dejjem biex nilħqu l-istess nies tal-qalba, l-istess nies li huma fis-sakristija, l-istess nies li huma dejjem hemmhekk, dawk li jduru madwarna, dawk li ma joħolqulniex inkwiet, dawk li ma jġibunniex trabil fil-parroċċa, fil-komunità. Jew tinfittxu verament il-minu fqir biex nwaslu l-Ġesu, b'konsegwenza illi dan iġibilna l-inkwiet xi drabi. U meta ngħidu nagħmlu għażla preferenzjali. Jiġifieri aħna fil-verità il-foqra huma l-ewwel post fl-aġenda f'dak li aħna nagħmlu. Huma kriterju, huma l-ewwel kriterju li aħna nimxu bih, jew naraw li għandna kollox safeguarded fil-parroċċa, kollox għandna safeguarded fil-komunità tagħna, imbagħad jekk hemm l-ispazju, jekk hemm iċ-ċans, jekk jifdaw riżorsi finanzjarji dawn nużawhom mal-Kummissjoni Djakonija u nużawhom mal-Karità. Jekk qegħdin nagħmlu hekk ma tantx aħna fl-ispirtu tal-Vanġelu eżistijej. Ma tantx aħna fuq il-passi Ġesu. Tfisser li l-imħabba tagħna trid tikkonverti għax mhijiex imħabba preferenzjali għal fqir u l-batut. Tielet karatteristika eżistijej hija ta' tjubija. Hekk tjubija b'sens ta' aħwa m'għamlu fqir. Ma nkunux żorri, ma nkunux fejna fien għal-pibsa,
anka l-mod kif nitkellmu mal-fqir u l-batut, il-mod kif nġibu ruħna, ħafna drabi ċerti persuni huma f'sitwazzjoni ta' faqar, jew f'riskju ta' faqar, anka forsi minħabba nuqqas ta' ċerta fejna fin edukazzjoni, qabel nuqqas ta' ħsieb, nuqqas ta' management finanzjarju. Allura dak li jkun forsi ma jkunx dejjem edukat anka fl-approach tiegħu, anka meta ġi jitkellem miegħek, ġi jitolbok l-għajnuna. Imma aħna eżistijaj, ħafna drabi l-foqra mu mistmati, noħduhom for granted, kapaċi nkellmuhom bil-erra, anka xi drabi fil-Knisja, għaliex nafu li forsi jiddependu minna f'dak li ħana sir innatuhom. Aħna rridu eżistijaj ninżlaw s-sandli qudiem il-fqir, kif Mosè niża s-sandli qudiem il-preżenza tal-Alla fuq l-għolja, qudiem il-qolli jaqbad mingħajr ma jiġi jkun smat. Issimgħu l-ktib ta' Levitiku, kapitlu 25 minn vrus 35 sa 37 xejdinna. Jekk jiftaqar ħuk u jiġi b'xejn, int għandek tgħinu. Bħalma tgħin il-barrani jew il-frustier, u jgħix miegħek. Toħodlu xi maxx u anqas żieda fuq is-self. Imma ibża minn Alla tiegħek u jgħix ħuk miegħek. Tisilfux flusek bil-maxx u anqas tagħtih l-ikel tiegħek biħla żejjed. Kemm sabiħ eżistijaj. Hekk li aħna bejnietna, meta nismaw il-xulxin ta' aħwa, meta l-fqir huwa ħija u jiena ħuh, allura min iż-żgħar kifet, ma nippruvax nagħmel business minn fuq il-fqir, ma nagħmilx business mid-tbatija tal-oħrajn. Ma nagħtih dak li tiegħu. Niftaħ il-qalb tiegħi, id-dar tiegħi għalih b'ħafna tjubija eżistijaj. Ir-raba' aspett ta' kif għandha tkun l-għajnuna tagħna lejn il-foqra medna mħabba, it-tieni mħabba preferenzjali, it-tielet tjubija fraterna, ir-raba' hija il-ġenerożità. Il-ġenerożità eżistijaj kemm hija kera meta mal-fqar aħna nkunu xħaħ. Isu l-ġid li aħna għandna biex nagħtuhom isu huwa tagħna, is qed nagħtu xi ħaġa minn tagħna. Ma nirrealizzawx dak li aħna għandna l-mulej tawunna, aħna nkunu ġenerużi l-mulej jipprovdi iktar. Din il-fidi tagħna, dan nemnuh eżistijaj. Jew aħjar għandna nemnuh. Il-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 15, vrus 9 u 11, isimgħu xejdinna. Imma iftaħ idek miegħu għall-fqir u isilfu skont ma jkollu bżonn. Għalhekk jien ordnalek u ngħidlek, iftaħ idek sewwa lil-ħuk, lil-fqir u lil-miskin f'artek. Tiftaħ idejk, kemm hija espressjoni sabiħa anka ekkanina l-Maltin, għandu jidejh miftuħa, bnidem ġeneruż, bnidem li jagħti. Imma aħna għandna fil-verità din il-lit miftuħa, jew inkejlu, ċertament mhux għall-kapriċċi. Il-kelma tal qaltilna u isilfu skont ma jkollu bżonn. Skont ma jkollu bżonn. Il-kapriċċi le, però bżonn iva eżistijaj. U forsi l-bżonn mhux aħna niddeċiduh. Illum x'kien bżonn 50 sena ilu mhux bżonn tal-lum, mhux bżonn illum mhux bżonn ta' għada. Forsi dak li llum huwa bżonn 50 sena ilu kien jidher kapriċċ, imma llum isir bżonn għaliex is-soċjetà titbiddel, il-kultura titbiddel, l-standards of living jitbiddel, il-mod biex wieħed jista' jinserixxi ruħu fis-soċjetà jitbiddel. Imma aħna eżistijaj rridu naraw illi ħafna drabi mal-fqir nagħmlu l-inqas standards u magħna nagħmlu l-ogħla standards. Aħna rridu kollox di best u l-fqir ngħidu hija mhux basta jgħaddi, m'għandux biex jiekol u biex jixrob u biex jitatta, mhux biżejjed, imma aħna magħna nirraġunaw hekk. Magħna ma nirraġunawx hekk eżisti. Min jaf li kieku aħna kellna nirraġunaw magħna li jkollna l-istess standards li aħna naħsbu li l-foqra għandhom ikollhom. Kieku tirraġuna dwar il-fqir tibda tirraġuna dwar ibnek, dwar bintek, dwar żewġek, dwar martek. U aħna bħala saċerdoti il-mod kif nirraġunaw dwar il-foqra, l-standards li naħsbu għandu jkollhom, kunu l-standards anke tal-ħajja tagħna, anke l-patrijiet u s-sorijiet. Ħafna drabi aħna il-fqir nismaw kemm jgħaddi. Aħna, okej, m'għandux nkunu lussu, sinjuri ma' middle class. Ma għandna l-istess standards verament eżisti fejn il-ġenerożità tagħna. Din il-ġenerożità Ġesu jagħtina meta tnejnu l-fqir u l-batut fil-parabola magħrufa ta' Ġesu.
tas-Samaritan ħanin. Luqa kapitlu 10 minn vrus 34 sa 35 jgħidilna hekk. Resaq lejh dan il-ħanin Samaritan lejn dak ir-raġel li jiġi midrub minn ħallelin u niżel minn Ġeriko. Dowwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabatomlu. Mbattellaw fuq il-bima tiegħu, waslu l-lukanda u ħaħsibu. L-għada ħarġ biex tgħin flus, Tommy tal-lukanda u qallu ħu ħsibu jekk tonfoq xi ħaġa iżjed inroddilek jien meta nerġa' niġi. Kemm huma sbieħ dawn il-ġesti ta' ġenerożità kbira, dan mhux ġast jgħin illa nirraġel fil-bżonn. Imma ġenerożità perfetta, mħabba perfetta, u għan resaq lejh. Ma nistgħux ngħixu l-fqir minn qatt ma naraw wiċċu. Xi drabi aħna nikkuntentaw ruħna nitfu xi ħaġa f'ġabra ta' knisja, f'ġbir li kienet isra l-karità, però aħna nintaqgħu wiċċ imbuċ ma' fqir u l-batut. Hemmhekk aħna ninbidlu, hemmhekk aħna nikkonvertu, hemmhekk nirraġunaw differenti. Għax meta inti tagħti karità finanzjarja, inti tirraġuna minn kemm qed tagħti int. Titlaq minnek ħafna drabi. Però meta titaqa' mal-fqir wiċċ imbuċ, titlaq minnu. L-esperjenza hija differenti, l-fratillanza ta' bejnietna hija differenti. Tara l-wiċċ ta' min qed ibati. Tista' tmislu jdejh, tisma' leħnu, tkun hemmhekk qrib tiegħu u tħalli l-qalbek tikkonverti, tersaq. Irdu nersqu. Ma nistgħux inħobbu mill-bot bħala knisja. Knisja tkun immersa għal il-faqar id-batija tal-lum. Dowwilu l-ġrieħu biż-żejt u l-inbit, mhux biss dowwihomlu biż-żejt u l-inbit. Żewġ elementi li anka kienu l-mediċina biex ngħidlek. U rabatomlu. Mela jersa, idowwi, jorbot. Imbattellaw fuq il-bima tiegħu. Qed jaqsam xi ħaġa li hija tiegħu ma' dan ir-raġel, no? Ma qallux ara jiena ħantik first aid, sempliċiment inħalli kemm li tellaw fuq il-bima tiegħu. Waslu l-lukanda. Baqa' miegħu f'dan il-vjaġġ. U ħsibu. Mela mhux qed jagħmilha ta' kafka fl-affari. Daw min jaff, żgur li kien sejjer x'imkien ieħor dan. Però spiċċa ħassar il-pjan li kellu. Il-bima li kienet tiegħu jibdew jużal l-oħrajn. Kemm aħna nkunu hekk eżisti, riżorsi li aħna għandna. Kemm nużawhom fil-verità għall-fqir u l-batut. Din nerġa' ngħid mhux biss fuq il-faqar materjali, manka l-faqar spiritwali eżisti. Għaliex ikun tant ċerti komunitajiet, ċerti jaqdiet reliġjużi fil-Knisja li għandhom ħafna doni u karizmi, għandhom ħafna nies kapaċi. Dak li jagħmluh biss għall-laqda tagħhom. Imbagħad il-bqija tal-Knisja hija fqira għax daw il-karizmi mhumiex imħaddmin fil-bqija tal-Knisja. Allura anke spiritwalment għandna xi klassijiet. Għandna ċerti nies pereżempju li ċerti għaqdiet u movimenti huma provduti bl-aħjar talks, bl-aħjar materjal, bl-aħjar videos, bl-aħjar mezzi ta' teknoloġija, bl-aħjar modi ta' evangelizzazzjoni, u allura anke jkun qegħdin jagħmlu ċerta frott għax għandhom ċerta binja, ċerta spiritwalità. Imma għaliex dak huwa provdut biss fil-komunità tiegħek. U l-fuqra, l-oħrajn, mhux jisimgħu l-kelma talla. Għaliex kapaċi jista' jkollok grupp illi huwa tantani, mbagħad l-animazzjoni tal-parroċċa hija batuta, għaliex ma mmiddux idejna. Naqsmu dak li għandna fil-verità. Ovvjament dak ifisser li min imexxi jrid jagħti ċans għal kulħadd biex imetti idejha. Li naqsmu dan qasam il-bima. Taqsam. Ħadu l-lukanda. Ħaħsibu. L-għada ħarġ biex tgħin flus. Dan ma sarrax il-kuxjenza tiegħu qal wija isma' jien mhux biss resaqt lejk, l-oħrajn, ħadej l-oħrajn jiena ħafna ħjar, l-oħrajn baqgħu mixin. Saqt lejk, dowwitlek il-ġrieħi, irbattomlok, talajtek fuq il-bima tiegħek, ħadd-telokanda, ħadsib, issa xi trid iktar. Le, dan, jagħtih biex tgħid flus, jagħti ħorx il-flus. Lil tal-lukanda, ħalla sur space, jidħolu għalih. U qallu, hu ħsibu. Kif għamelu, issa jitlob il-lukandier biex jagħmel, hu ħsibu. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, inruddilek jien meta nerġa' ngħaddi perfetta. Ġenerożità perfetta. Li tkun ġenerus perfetta. Il-5 kwalità eżistijaj ta' kif għandha tkun tagħna l-għajnuna tagħna lejn il-foqra dil-imħabba dil-karità. Titkun frott id-batija tagħna. Mhux frott il-kumdità tagħna, mhux frott iż-żejjed tagħna. L-Atti tal-Apostli, kapitlu 20, vers 35. Pawlu jitkellem minnu nnifsu jgħid hekk. F'kollox urejtkom li b'xogħol jibes bħal dan tagħna
Għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minnu fil-bżonn. Waqt li niftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal min jagħti u aktar ħini minn min jieħu. F'kollox urejtkom li b'xogħol bes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minnu fil-bżonn. Pawlu kif nafu eżisti l-apostli kellhom id-dritt li jgħixu minn fuq il-predikazzjoni li kienu qegħdin jagħmlu, huma jaqdu l-Knisja bil-priedki u l-Knisja tgħinhom fil-ħajja. Però Pawlu ċaħat għal dak id-dritt li bħala apostlu kellu u għażel li flok il-Knisja tgħinu, l-Knisja tħallaslu, għażel li huwa jkompli jaħdem ix-xogħol tat-tinet, mela Pawlu kien jippriedka u kien jaħdem ukoll fl-istess ħin. Però Pawlu qed jgħidilna hekk illi x-xogħol ta' jdejh ma kienx biss biex jgħixu imma anke biex jgħix il-foqra. U din eżisti aħna nħarsu lejn ix-xogħol tagħna b'dan il-mod. Li jiena mun naħdem imma nirrealizza illi bħala nisrani jista' jkun ukoll il-mulej tissejjaħ li jisma' int ma taħdimx biex tajjex lilek innifsek u tajjex il-familja tiegħek biss. Imma anke biex biflusek tagħmel karità. Taħdem għal karità. Forsi di tistonna tgħid laqas tista' nlaħħaq jiena. Meta nibdew nirraġunaw minn hemmhekk eżisti, ma kunx qed nirraġunaw mill-imħabba, nirraġunaw minn nfusna. Dejt imma m'għandi kun realista saqajja mal-art l-imħabba eżisti. L-imħabba tmur li liem il-konfini tagħna. Qaddisin li ħabbew għamlu l-ġennati ma kienu saqgħu mal-art. Kienu l-istat ta' fidi u aħna forsi dak li llum il-ġurnata fil-Knisja qegħdin nitilfu l-bluqa. Knisja qed titlef il-bluqa, qed titlef il-ġennati ta' fidi. Qed titlef il-bluqa u l-ġennati tal-fidi. In-nisrani dejjem kien iblaħu mġnun. Meta d-dinja tħares lejh tgħid tiblaħ, id-dinja tgħidlek int tiblaħ, m'għandikx biex tgħix int li taħseb għall-karità. Ma Pawlu dak qed jgħid. Jgħid Pawlu ma kellux il-pis ta' familja. Vera, aħna mhux qed innejdu kemm Alla mhux qed tgħidlek li int bħala miżżewweġ għandek taqbad u taħdem biss għall-foqra u tagħti kollox karità xejn minn dan. Il-punt mhux il-kemm, il-punt huwa kissirx lifestyle, stil ta' ħajja, mentalità ġdida li jiena naħdem ukoll biex ngħajjex il-fqir u l-batut. Is-sitt kwalità eżisti hija il-ferħ. Dil-għajnuna tagħna tkun bil-ferħ. Id-Deuteronomju kapitlu 15 vers 10 jgħidilna hekk. Int għandek tagħtih lill-fqir u lassowwiċ qalbek meta tagħtih. Għaliex minħabba f'dan ibirkek il-mulej Alla tiegħek f'kull ma tmitt idejk għalih. U San Pawl fit-2 Korintin kapitlu 9 vers 7 jgħidilna kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu hu minn rajh mhux fuq il-qalb jew bil-fors għax Alla jħobb li min jagħti bil-ferħ. Alla jħobb li min jagħti bil-ferħ. Distit kwalità eżisti li l-karità tagħna lejn il-fqir u l-batut tkun bil-ferħ mingħajr swit ta' qalb, mingħajr swit ta' qalb. Okay, forsi jkollok swit ta' qalb għax iċċaħħat minn xi ħaġa, però jew nħallu l-ferħ tal-ispirtu, il-ferħ tal-mulej jkun fina. Drabi jekk nitilfu dan il-ferħ eżisti nitilfu tant grazzi l-ak li nagħmlu verament mill-qalb. Is-seba' kwalità hija illi aħna l-foqra fl-għajnuna tagħna nisimhom bħala ħutna. Ħutna. Rumani 15 minn 25 sa 27 jgħidilna hekk San Pawl. Issa ħammur Ġerusalem biex naqdi lill-qaddisin. Għax in-nies tal-Maċedonja u l-Akajja oġobhom jaqsmu ġidhom mal-fqar li hemm f'Ġerusalem fost il-qaddisin. Ekk oġobhom iżda dan u dmirhom. Ekk oġobhom iżda dan u dmirhom. Fost il-foqra li hemm fost il-qaddisin. Il-qaddisin tirreferi għall-imam din. Kemm aħna fil-Knisja bejnietna, mhux biss minnu barra mill-Knisja, ma anke minnu fil-Knisja. Kemm nagħtu każ anke bejnietna l-insara foqra. Mhux biss il-foqra li mhumiex insara, imma anke l-insara li huma foqra. Dawn huma ħutna bir-rabta tal-mamudija. Kemm għandna bżonn ikonna mhux biss ir-rabta tal-mamudija mar-rabta fraterna li toħloq il-mamudija mal-foqra insara. It-tmin kwalità eżisti tal-għajnuna l-faqra li nagħtu mingħajr ma nistennew xejn lura. Ftakru xejdilna Ġesu f'Salluqa minn kapitlu 14 minn Vrus 14. Meta tagħti ikla jew pranz u tistedinx il-ħbiebek jew il-ħutek jew il-qrabatek u anqas ġirinonja għax għandhom mnejn imbagħad jistidnu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għal kuntrarju meta tagħmel ikla stidin il-foqra l-matubin it-sopa il-lomja u ħini jint għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir ma jroddulek Alla meta l-ġusti jqumu għall-ħajja. It-tmien kwalità eżisti li inti tagħti mingħajr ma tistenna xejn lura, la l-grazzi, la l-proset,
la rikonoxximent, tistenna l-Alla biss irodlok lura. Id-disa kwalità eżistijaj l-għajnuna tagħna lejn il-fqar, il-karità tsir quddiem Alla. Niftakru Ġesu xejdunna eżistijaj. Xejdinna Ġesu nnifsu. Ma ndoqqux trombi, nħallu l-missier tagħna jara il-karità. Meta tagħmel karità Matteo kapitlu 6 minn vers 4. Tmurx iddoq trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġbuħar fis-sinagogi fi triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassuni jgħidilkom li ħlastakom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità dik ix-xellugija ma tkun tafx ta' x'inhi tagħmel illa minija biex jekk il-karità tiegħek issir fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu tissir quddiem Alla. B'kuxjenza quddiem Alla, mhux quddiem il-fqir l-ewwel, quddiem Alla. U l-aħħar ħaġa sistijaj li l-għajnuna tagħna lil-fuqra ma teskludix li aħna nkunu ġenerużi anka ma' Ġesu fl-Ewkaristija, ma' l-affarijiet tal-liturġija, ma' l-affarijiet tal-Knisja. Xi drabi insibu min jiġbed ħanidu l-ħabel direzzjoni jew ieħor. Ġifieri ngħinu l-foqra allura nitkażaw jekk nagħmlu tabernaklu sabiħ pereżempju, jekk ikollna l-affarijiet tal-Knisja sbieħ. Waħda mhijiex kontra l-oħra eżisti. Fakkarkom Matteo 26 minn 6 sa 13 meta kien f'Betanja u marret dik il-mara illi kella ħafna nart pur li jiswa ħafna flus u taħliq fuq Ġesu u ġu dejdi ma daw ma stajniex nagħtuhom għall-fqar. Ma Ġesu jwafqu jitle. Hija tagħmel ħaġa tajba li taħli n-nart pur li kien jiswa ħafna fuq Ġesu. Mela l-imħabba tagħna l-fqir ma teskludix li aħna l-affarijiet anke li jmissu ma Ġesu fuq sma differenti tal-Knisja jiġu traskurati. Li nażlu l-fqir mod preferenzjali mhijiex mod esklusiv il-foqra bissu xejn iktar fil-Knisja. Importanti jekk li nżommu mhux bilanċ li nirrispettaw nħobbu l-preżenzi differenti ta' Ġesu. Ġesu fil-fqir, Ġesu fil-liturġija, Ġesu fil-komunità, Ġesu faħ oħrajn. Hekk importanti li aħna nħarsu lejn il-wied sħiħ ta' Kristu qegħdin nagħmlu l-karità. Għalhekk żommu daw l-għaxar kwalitajiet eżisti ta' kif għandha tkun l-għajnuna tagħna lejn il-fqir batut. L-ewwel bl-imħabba, it-tieni mħabba preferenzjali, it-tielet titubija fraterna, ir-raba' ġenerożità, il-ħames frotti tbatija, is-sitta il-ferħ, 7 b'mod ta' aħwa, 8 mingħajr ma nistennew xejn lura mill-bnedmin, 9 nagħtu l-għajnuna tagħna quddiem Alla u 10 l-għajnuna tagħna l-fqir ma teskludix l-għajnuna tagħna f'affarijiet oħrajn. Fuq kollox jeżisti ħeġġitkom biex aħna nitolbu għal minnu fqir. Għax il-fqir ukoll l-batut għandu bżonn jiskopri lill Alla fil-ħajja tiegħu.